Ħafna mill-operaturi li jipprovdu trasport fl-iskejjel il-ġimgħa filgħodu erħowla il-Ministeru tal-Edukazzjoni sabiex jiffirmaw il-kuntratt brabta mas-servizz tat-trasport b'xejn għat-tfal kollha tal-iskola. Tul dawn l-aħħar xhur il-Ministeru tal-Edukazzjoni kien għaddej bin-negozjati ma' diversi operaturi li joffru trasport fl-iskejjel sabiex eventwalment intlaħqet bażi ta' ftehim li bih se titwettaq wegħda elettorali oħra li se tħalli aktar minn 20 miljun euro fil-bwiet tal-familji Maltin. Ma' One News l-operaturi spjegaw kif apparti li se jonqos it-traffiku bis-saħħa ta' dan il-ftehim, il-problemi li kienu jġibu magħhom il-pagamenti mingħand il-ġenituri se jsiru ħaġa tal-passat. Il-ġenituri se jgwadanjaw minna żgur għax se jkun trasport b'xejn għalihom li ħanitħallsu mill-Dipartiment tal-Edukazzjoni aktar se tkun faċli u xek qed niġbru ħlas minn post wieħed. Uħud mix-xufiera stqarru wkoll li n-negozjati ma kinux faċli hekk kif kemm il-Gvern kif ukoll l-operaturi rridu jassiguraw ruħhom li nkisbu l-aħjar kundizzjonijiet għal kulħadd. U nemnu li kienu negozjati tajbin u nemnu wkoll li kulħadd iż-żewġ naħat ħarġu sodisfatti. Majna anki għal ton non-state, din ħepi ħafna bil-kontratti li saru. Jgħad ikoll nirrappreżenta l-Unscheduled Code Service. Operaturi ieħor spjega li kif mistenni l-ġenituri laqgħu bi kbir din il-miżura u d-domanda fuq is-servizz tat-trasport tal-iskejjel kibret ferm. Fimni d-domanda kibret żgur jiġifieri bħala parents se tiċempli ħafna iktar. Il-problema hi li nisperaw li nsibu vanijiet biżżejjed biex jinqdew għal kull parent li jista' jixtieq transport b'xejn. Minħabba f'hekk għall-ewwel darba ġew rikonoxxuti n-numru ta' operaturi oħra li se jibdew jipprovdu dan is-servizz. Nirringrazzja s-Sur Fabri u l-tim tiegħu li sa fl-aħħar wasanna. Nirringrazzja wkoll il-Gvern li għall-ewwel darba tagħna ċans li niġu korronxuti biex sa fl-aħħar ikollna lejxin tal-familji tagħna.